Mark McAuliffe, student universitarju, qal li jinsab kburi li l-ewwel vot tiegħu se jagħtih lill-Partit Laburista. Esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal proposta ta' gvern ġdid li saħħaħ l-istipendji. Proposta li tolqot lili personalment hija ovvjament il-proposta tal-istipendji. Nixtieq ngħidilkom li jiena ħossni kbur immens li ħanivvota l-Partit Laburista. Kellim ieħor kien it-tabib Jan Kirkop, ibn l-eks deputat Laburista Karl Kirkop. Saħaq li mhuwiex aċċettabbli li pazjenti jdumu jistennew ma' sentejn għal appuntament fl-outpatients jew 5 snin għal operazzjoni tal-irkoppa. Qal li l-pazjent jixraq l aħjar. Għall-pazjent mhux in-numri jgħoddu, il-pazjent jgħod li jkun moqdi. Taħt dan il-gvern l-aspett tas-saħħa id-dipartiment kollu marat. Taħt dan il-moviment ħajtfejjaq. Student ieħor li tkellem kien Keith Mintoff li esprima l-fiduċja tiegħu li l-gvern ġdid se jkun wieħed li jinvesti fiż-żgħażagħ. Nemmen li fil-Partit Laburista huwa l-unika partit bi proposti kredibbli għaż-żgħażagħ u għall-istudenti. Kelliema oħra kienet Lara Boffa li qalet li l-Partit Laburista huwa moviment qrib in-nies u tan-nies. Qalet li Joseph Muscat juri bil-konkret li għandu għal qalbu l-interessi tal-pajjiż. Miegħu jista' jaħdem kulħadd. U nista' ngħid li verument għandu għal qalbu l-ġejjieni ta' pajjiżna. Adrian Buckle, persuna fil-qasam kulturali, qal li huwa konvinti li l-Partit Laburista jekk jingħata l-fiduċja se jkun qed iwettaq il-programm imwiegħed. Jekk inħoss illi għandi nħares il-qudiem li d-9 ta' Marzu biex il-qoddim ikonna gvern tal-Labor li jwettaq dan il-programm. Il-professur Charles Grishti li huwa kirurgu tal-ortopedija fl-intervent tiegħu qal li huwa konvinti li l-proposti tal-Partit Laburista dwar is-saħħa se jitwettqu kollha. Qal li huwa lest li jagħti s-servizzi tiegħu lill-gvern ġdid. U nagħmlu ħilitna jien speċjalment sa noffri s-servizz tiegħi biex il-pazjent naqduh kif inhu xira, kif jixraqlu pazjent Malti u Awċi.